Skont il-Kummissjoni Ewropea l-ewwel sfida li qed taffaċċja Malta hija d-deficit. Fir-rapport li bħal kull pajjiż ieħor kellha tippreżenta Malta lill-Kummissjoni Ewropea, pajjiżna qal li d-dejn mistenni jonqos minn 68% tal-prodott gross domestiku għal 63% sal-2014. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li biex Malta tilħaq din il-mira trid tnaqqas id-deficit eċċessiv billi fost l-oħrajn tnaqqas il-ħela b'miżuri konkreti u titjib fil-monitoraġġ tal-budget. It-tieni sfida titratta n-nefqa tal-Gvern għal pensjonijiet bil-Kummissjoni tirrakkomanda żieda fl-età pensjonabbli, tnaqqis fl-iskemi tar-tirar kmieni u ħolqien ta' pensjonijiet privati. Għal pl-isfidi ewlenin għall-ekonomija Maltija hemm ix-xogħol mhux dikjarat kif ukoll l-inqas rata ta' nisa fid-dinja tax-xogħol fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Malta għandha wkoll l-ogħla rata ta' nies li jitilqu kmieni mill-iskola 36.8% meta mqabbla mal-medja Ewropea ta' 14.4%. Il-Kummissjoni teżamina wkoll il-problema tal-pagi minimi baxxi, speċjalment meta mqabbla mal-prezzijiet għolja tal-enerġija. Iżda dejt li żieda fil-pagi minima għandha sseħħ biss wara konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali biex tirrifletti l-iżviluppi fil-produttività tax-xogħol u l-kompetittività. Il-Kummissjoni Ewropea evalwat ukoll il-problema tad-dipendenza ta' Malta fuq iż-żejt importat li tnaqqas il-kompetittività tal-intrapriżi żgħar u medji. Il-Kummissjoni tgħid li Malta trid tesplora metodi alternattivi tal-enerġija rinnovabbli anke billi tuża il-fondi tal-Unjoni Ewropea.